Illum se nagħtu ħarsa lejn it-traduzzjonijiet Bibliċi fil-Malti. Kif bdew? Min kienu l-protagonisti? Skont Pietru Pawsajdon li kiteb l-istorja tal-Bibbja Maltija, it-traduzzjonijiet huma prodott ta' fatturi reliġjużi u anke letterarji. Fis-seklu 19, minn barra l-Malti mitkellem kien hawn il-preżenza tal-Latin u t-Taljan, kif ukoll l-Ingliż. L-edukazzjoni fost il-poplu kienet waħda fqira. Minkejja dan, xorta beda jinħass il-bżonn li l-Bibbja tinqaleb lejn il-Malti. Nisimgħu ftit kif l-attitudni tal-Knisja Kattolika lejn it-traduzzjoni tal-Bibbja evolvit matul iż-żminijiet. Fis-seklu 4 diġà il-Papa Damasu kien bagħat lis-segretarju tiegħu li kien San Ġirolmu biex jagħmel traduzzjoni tal-Bibbja għal-Latin mill-oriġinal, mill-Ludi u l-Grik għal-Latin li baqgħet imbagħad il-Bibbja uffiċjali tal-Knisja Kattolika sal-Konċilju Vatikan it-tieni żgur. Imbagħad naturalment fl-1945 il-Papa Piju XII ħareġ enċiklika jisimha Divino Afflante Spiritu, imnebħin mill-Ispiritu Santu, illi fiha mhux biss ippromuova it-traduzzjonijiet għal-lingwi vulgari, għal-lingwi vernakolari, għal-lingwi tal-pajjiżi, imma ħeġġeġ tassew illi l-istudjużi jagħmlu dawn it-traduzzjonijiet biex il-popli kollha ikollhom f'idejhom dak li jistgħu jifhmu. U kellna nistennew kważi sal-Konċilju Vatikan II, ġifieri sal-1960s biex imbagħad il-Knisja permezz tal-liturġija li tatna il-qari bil-Malti u bil-lingwi l-oħra, ġoje, kulħadd bil-lingwa tiegħu, li dan il-moviment li ħareġ mill-Konċilju Vatikan II għen biex imbagħad il-Bibji jiġu tradotti jew tissaħħaħ it-traduzzjoni tal-lingwi tal-post, mod li anke f'Malta mbagħad bdejna ngawdu mit-traduzzjoni tal-Bibbja bil-Malti anki fil-liturġiji tagħna waqt il-Qudies. Kif evolviet il-Knisja Kattolika fil-ħsieb tagħha dwar it-traduzzjonijiet mill-lingwi oriġinali, naturalment skont kemm evolviet ukoll fil-ħsieb tagħha dwar il-Bibbja, jekk inti żomm il-Bibbja bħala il-kelma ta' Alla u tieqaf hemm, allura ma tistax tmissax mixtiegħek. Allura traduzzjoni tissir bil-fors kelma b'kelma. Il-lajċi ma jistgħux jaqrawha, ma jistgħux jistudjawha. Imma meta iktar u iktar għadda żmien u bdew il-Knisja bdiet tifhem li il-Bibbja hija l-kelma ta' Alla imma fi kliem il-bnedmin. Allura kien hemm bżonn ukoll illi dak li jkun jifhem illi jekk pereżempju fil-ktieb ta' Ġoswe kapitlu 10 vers 11 jgħid Ġoswe kien qiegħed jirbaħ il-battalja jgħid lil Alla biex iwaqqaf ix-xemx. Aħna nafu li dik hija ġeneru letterarju kif jitkellmu l-bnedmin għax ix-xemx ma tiċċaqlaqx id-dinja ddur max-xemx. Imma dan huwa l-mod kif jitkellem il-bniedem u allura bdiet dieħla l-idea wkoll li nistudjaw dak li huma il-ġeneri letterari illi huma il-mod kif jitkellmu il-bnedmin biex il-Bibbja miktuba fi kliem il-bnedmin kun tista' tiftihem iktar. U allura l-idea ta' kif femet dejjem iżjed u evolvit il-Knisja Kattolika dwar it-traduzzjonijiet tal-Bibbja huwa skont il-bżonn tal-poplu, skont il-bżonn tan-nies, imma wkoll il-mod kif femet dejjem iżjed aħjar iktar fil-profond x'inhi l-vera natura tal-Bibbja, tal-Iskrittura. Nafu li kien hemm traduzzjonijiet li saru mill-Latin, imma anke mill-Grik u mill-Ebrajk. Id-differenzi l-ewwel nett joħorġu skont id-differenzi tal-lingwi. Jekk inti qed titraduċi mill-Grik pereżempju hemm verżjoni antikissima li msejħa il-verżjoni Griega tas-70 li kienet traduzzjoni tat-Testament il-Qadim magħmula minn Lut imma għal Grik li kien il-lingwa franka qisu l-Ingliż tal-lum bejn wieħed u ieħor kulħadd jafu. U allura skont kif jesprimi imma il-lingwa insejħula il-lingwa riċettur, mhux il-lingwa għajn il-ludi kif inkiteb oriġinali, ma il-lingwa li tirċievi dik it-traduzzjoni, pereżempju fil-Grik, pereżempju fl-Ingliż, pereżempju fil-Malti, jiddependi ħafna kif tesprimi ruħha l-oriġinal, imma wkoll kif tirċievi dak il-ħsieb
il-lingwa li fija qed issir it-traduzzjoni. Biex nġibu eżempju, f'Mark kapitlu 6 vers 7 u anka San Luqa kapitlu 10 vers 1 għandna rakkont ta' Ġesu jibgħat 72 disċipli fuq training camp, speċi dak li jagħmlu huma wkoll. U il-Grik oriġinal allura jgħid batom duo, tnejn. Kieku kellna naqlbuha għall-ludi, konna ngħidu xenajim. Bil-Malti, tnejn. Imma meta mbagħad tiġi f'lingwi oħra ma tesprimix ruħek hekk. Pereżempju l-Latin tal-Vulgata ma jgħidx duo, imma jgħid miżit illos binos. Differenza żgħira ħafna dejjem intbagħtu par, imma waqt li l-Latin jitlef l-isfumatura ta' par imma l-istess bħal xulxin eżatt, il-lingwi l-oħra, il-Grik, il-Malti, il-Ludi meta ngħidu duo jew tnejn qed jagħtina l-idea ta' par imma tal-istess kwalità. Ġifieri mbagħad it-traduzzjoni ovvjament se tibdel xi ftit l-isfumaturi li jista' jkun hemm fl-oriġinal. Naturalment skont kemm iżomm ma' l-oriġinal dak li jgħid u l-ħsieb kif tesprimi fil-lingwa riċettur, il-lingwa li fija qed tagħmel it-traduzzjoni. Fil-bidu tas-seklu 19, il-komunità protestanta f'Malta kienet waħda attiva. Kellhom xi influenza fuq dawn it-traduzzjonijiet? Meta l-Ingliżi ġew Malta fil-bidu tas-seklu 19, barra illi kienu jaħkmu l-Malta, pruvaw b'xi mod anki jinfiltraw fost il-poplu tagħna bir-reliġjon tagħhom billi bdew jibnu knejjes, iċ-ċimiterji, imma kien hemm anki moviment qawwi tal-Bibja, il-Protestanti kienu avangwardi fix-xandir tal-Iskrittura. U għamlu minn kollox biex anki f'Malta jkollhom anki stamperija biex isibu anki nies li jibdew jittraduċu l-Iskrittura mill-Latin għal-Malti li kienet xi ħaġa ġdida, xi ħaġa li kienet ma kenniex, biex imbagħad daw it-testi stampati jiġu imqasma fost il-poplu tagħna. U hawnhekk huma ltaqgħu ma' żewġ diffikultajiet kbar. L-ewwel ħaġa ħafna mill-poplu tagħna kien illitterat, ma kienx jaf jaqra, u allura li t-tiktib f'idejh ma kien jiswa xejn. It-tieni problema kienet il-Knisja Kattolika li kienet b'saħħitha ħafna f'dak iż-żmien u li kellha influenza kbira fuq il-poplu tagħna u kif indunat il-Protestanti ħajpruvaw jinfiltraw fost il-popolazzjoni Maltija u Awċija permezz ta' daw it-traduzzjonijiet tal-Bibja min-naħa tal-Protestanti, il-Knisja għamlet li setet biex timblokka anke l-isqof fl-1815 kien għamil tentattiv qawwi biex xi Bibji li diġà kienu qegħdin jiċċirkulaw min-naħa tal-Protestanti għand in-nies jinġabru lura. Hawnhekk irridu nsemmu punt importanti ħafna li fil-żmien meta il-Protestanti taw spinta qawwija ħafna, imbuttatura qawwija ħafna li traduzzjonijiet tal-Bibja fil-Malti biex ikunu jistgħu jittrenjaw missjonari ħalli jibgħatuhom fin-Nord Afrika, l-imbuttatura għenet ukoll biex il-Kattoliċi biex ngħidu hekk f'Malta iqumu naqra u jgħidu aħna għandna it-traduzzjoni tagħna wkoll. Issa, kien hemm il-kwistjoni twila ħafna mill-bidu tas-seklu 19 san-nofs tas-seklu 20, il-kwistjoni tal-lingwa. Ma ninsewx li l-Malti kien għandu l-alfabet tiegħu iffurmat, stabbilit biex ikun jista' jinkiteb imbagħad. Nafu li Michel Anton Vassalli biex ngħidu hekk kien dak li ta' l-ewwel imbuttatura kbira ħafna. Teoloġikament dejjem ikun hemm differenzi fit-traduzzjoni. L-ewwel ħaġa hemm dawk li nsejħulhom il-presuppożizzjonijiet li jkunu konxi jew inkonxi ta' affarijiet li jiddeterminaw il-ħsieb tagħna. Fil-każ tal-Protestanti ma' traduzzjoni hemm it-tagħlim Protestant, pereżempju il-famuż tagħlim ta' San Pawl fuq il-ġustifikazzjoni bil-fidi illi Luteru kien fehmu mod differenti mill-mod kif tifhmu l-Knisja. Il-primat tal-Papa
kif allura ħan interpretaw u nittraduċu it-testi tal-Vanġeli fejn jitkellmu fuq dan, il-kwistjoni tas-sagramenti u kwistjonijiet oħra li meta niġu għat-traduzzjoni tal-Bibja dawn se jagħmlu xi ftit ta' differenza bejn il-Kattoliċi u l-Protestanti. Iżda mmorru ftit snin lura lejn is-sena 1752 fejn Francesco Izzino ippubblika l-eqdem katekiżmu bil-Malti bl-isem it-Talim Nisrani. Fl-1829 Cleardo Naudi ippubblika katekiżmu ieħor bl-istess isem. L-importanza tiegħu hija illi għall-ewwel darba għandek test bil-Malti. Dan it-test ma kienx intenzjonat għan-nies komuni ħanajdu hekk għal dawk li ħajtalmu l-katekizmu biex jaqraw xejn minn da. Ġifieri l-iskop tal-katekizmu, l-iskop tal-ktieb tal-katekizmu huwa li jitqassam fil-parroċċi, ikun fidejn il-kappillani u l-kappillan kien jgħallem id-dottrina lit-tfal. Ġifieri l-idea meta ħarġet l-ewwel traduzzjoni bil-Malti fl-1752 l-Isqof ta' Malta, l-Isqof Alferan, ried appuntu li jkollu test standardizzat tal-katekizmu bil-Malti illi se jintuża għat-talim lit-tfal. L-iskop ma kienx illi jinqara minn nies xejn minn da, l-iskop kien illi il-kappillan, il-saċerdot fil-parroċċa illi qed jgħallem il-katekizmu għandu test standardizzat u dik kienet importanti. Jiġifieri anke qabel l-1752 nafu illi kellek diġà testi tal-katekizmu tradotti bil-Malti. Il-problema tagħhom kienet illi dawn it-testi kienu manuskritti u kienu jinkitbu mill-kappillan, mill-saċerdot tar-raħal u allura kien ikollok ċertu varjanzi. Kif tinqeleb il-missirna bil-Malti, kif tinqeleb is-salverina bil-Malti. Allura l-Isqof Alferan ried li jkollok test wieħed standardizzat, stampat u mqassam. Fil-fatt għandna l-informazzjoni kollha, għandna records ta' kif dawn il-kopji meta kienu stampati Ruma, naturalment fil-1752 ma kellek stampar Malta, kien stampat Ruma, meta daw il-kopji ġew lura Malta, għandna dettalji kull parroċċa skont il-kopor tal-parroċċa kemm ħadet kopji minn din l-ewwel edizzjoni. L-eqdem traduzzjoni li nsibu hija dik tal-Vanġelu ta' San Ġwan fl-1822. Dan ix-xogħol huwa attribwit lil Giuseppe Cannolo. Fl-1822 tiġi pubblikata l-ewwel edizzjoni tal-Kodba Mqazza bil-Malti. Mhuwiex il-Bibja kollha, mhuwiex it-Testament il-ġdid kollha, kull ma huwa l-Evanġelu ta' San Ġwan, imma huwa għall-ewwel darba parti mill-Kodba Mqazza tradotta bil-Malti. Il-traduttur kien ċertu Giuseppe Cannolo. Giuseppe Cannolo kien bniedem pjuttost umli, ma kienx bniedem, ma kienx assis, ġifieri ma kienx bniedem ta' xi skola partikolari. Biss daħal f'din il-biċċa xogħol ta' traduzzjonijiet. U huwa appuntu l-ewwel persuna illi ippubblika ktieb mill-Bibja, il-Vanġelu appuntu ta' San Ġwan, ittraduċih bil-Malti u pubblikah l-Ingilterra taħt l-awspiċi tas-soċjetajiet protestanti illi kellek attivi Malta dak iż-żmien naturalment. Qabel da xogħol Cannolo kien ukoll ħareġ ktejjeb żgħir rarissimu traduzzjoni tal-Via Sagra bil-Malti. U dan joħodna terġa' qabel, jiġifieri dan il-ktejjeb tal-Via Sagra ġie pubblikat, ġie stampat Malta appuntu fl-1796. Jiġifieri Cannolo għandna mill-inqas żewġ xogħlijiet ta' traduzzjonijiet bil-Malti minn tiegħu li huwa il-Via Sagra, iktar magħruf huwa il-Vanġelu ta' San Ġwan 1822. Interessanti nħarsu issa lejn kif dawn it-traduzzjonijiet kienu qed jinkitbu. X'tip ta' Malti kien qed jintuża? Dak li msejjaħ pur li ġej mis-Semitiku? Kien hemm xi influwenzi minn lingwi oħra, ngħidu aħna mit-Taljan? Qed jintuża Malti iżjed Semitiku, però ma ninsewx li fil-kwistjoni ta' traduzzjonijiet bħalma qed insemmi it-traduzzjoni ta' Pietro Paul Grima, Alfons Maria Gallia u Sajdon flimkien ittraduċew il-Bibja kollha. Imma pereżempju Alfons Maria Gallia kien hemm ċerta influenza mit-Taljan. Allura anka l-alfabet qisu meħud skont il-ħsejjes il-fonetika Taljana, ċe pereżempju il-ke, CH, CH. Għal raġuni li kien hemm l-influenza kbira u l-ġlieda wkoll tal-lingwa, mhux hekk il-kwistjoni tal-lingwa.
fejn l-Ingliż qed jipprova iwarrab u jbarri it-Taljan, il-Malti jisfen fin-nofs u l-bqija. Allura iwa kien hemm influenzi Taljani żgur bla dubju. Insibu diversi traduzzjonijiet ta' kotba differenti tal-Bibja kif ukoll xogħlijiet reliġjużi. Fosthom hemm żewġ traduzzjonijiet ta' Richard Taylor, ktieb is-Salmi tas-Sultan David u l-Kantiċi tas-sena 1846 u l-Offizzju tal-Ġimgħa l-Kbira, Latinu Malti, li ħareġ fl-1849. Nimxu issa lejn is-seklu 20 fejn jibdew iseħħu żviluppi fl-edukazzjoni u fil-lingwa Maltija. Insibu diversi kittieba li traduċew biċċiet differenti tal-Bibja, fosthom Giuseppe Muscatazzo Pardi, il-Monsignor C. Cortis, il-Reverendu P.P. Grima, Alfons Maria Gallia u Father G. Pariso P. Imma bla dubju l-ewwel xogħol monumentali kien dak tar-Reverendu Professur Pietru Paul Sajdon li traduċa il-Bibja kollha. It-traduzzjoni ta' Sajdon hija traduzzjoni formali. Sajdon kien semitista gwab, ġifieri dan kien iħabbata f'kongressi u hekk jitkellem fuq il-lingwi semitiċi b'ċerta faċilità, kien jaf anka diversi lingwi moderni, allura seta' jiddialoga, seta' anka biex ngħidu hekk imeri jew joħloq teoriji ta' studju dwar il-Bibja stess. Però Sajdon ipprova jkun kemm jista' jkun juża Malti pur, li ma jħux pereżempju vokaboli jew kelmiet taljanizzati u l-bqija, imma jieħu dritt mis-Semitiku. U fejn ma sabx kliem Semitiku fil-Malti ħolqu stess. Jiġifieri pereżempju l-kelma isfel, l-avverb isfel, jekk inti tittejt tniżżel l-isfel biex ma tużax żewġ kelmiet, jifforma verbu stess minn isfel saffel, jew aġġettiv saflini, jew sifel, u l-bqija jisu joħloq fejn m'hemmx, skont ir-regoli tal-Malti. Waqt illi l-importanza mbagħad li naraw differenza kbira fit-Testament il-Ġdid, fejn Testament il-Ġdid inkiteb bil-Grik u stess f'waħda mill-littri li kiteb lil Giuseppe Aquilina li kienu stess li batu jistudja l-lingwi semitiċi Oxford ħalli jiġi u jwaqqaf il-katedra tal-Malti. Umbagħad Aquilina kien jurieħi ġifieri li u anka meta jiktbu l-xulxin kien juża ħafna anka kliem bl-Ingliż u l-bqija. Meta ġi biex jirrevedi biddel ħafna kliem fit-Testament il-Ġdid qed ngħidu, kliem semitiku u taħ biex ngħidu hekk laqta romanza jinnaf araj arix tinda pereżempju. Profeti jekk kellu ħabbar jew ħabbarin għamilha profeti. Jekk huma kellu elim, sinjali, għamilha mirakli. Ġifieri u stess fit-Testament il-Ġdid almenu daħħal ħafna kliem li kien iktar taljanizzat. Traduzzjoni tiegħu tibqa' fundamentali għax tagħna il-bażiku ta' traduzzjonijiet għal Malti mill-lingwi bħal Bibja pereżempju l-Ludi u l-Grik, imma kien hemm din il-problema li baqa' fuq metodu ta' traduzzjoni formali. Nistgħu ngħidu li Sajdon fetaħ it-triq għat-traduzzjonijiet moderni li nsibu llum il-ġurnata, fosthom dik tal-Għaqda Biblika Maltija. L-Għaqda Biblika u l-Kummissjoni Liturġika bdiet tara illi it-traduzzjoni li kienet diġà lesta Sajdon għamel it-traduzzjoni tiegħu għal Malti mill-1929 sal-1959, 30 sena xogħol. Meta il-Konċilju Vatikan it-tieni beda jħeġġeġ biex il-liturġija, l-Bibja u hekk tibda ssir fil-vernakolar, fil-lingwa tal-pajjiżi ta' dak li jkun, bdiet timbuttaħ lil Sajdon biex jagħmel reviżjoni, ġifieri ta' traduzzjoni iktar għal widnejn il-poplu jew iktar f'Malti mitkellem. Sajdon f'mument minnhom waqqaf il-permess biex jagħmlu dan, jirranġaw biex ngħidlek jirrevedu it-traduzzjoni tiegħu
u kella issir traduzzjoni ġdida. Bdiet fl-1968 u l-ewwel Bibbja bil-Malti f'volum wieħed mill-Laqda Biblika mill-lingwi oriġinali ħarġet fl-1984, allura 17-il sena xogħol. Id-differenza bejn Sajdon u Laqda Biblika kienet li Sajdon għamel traduzzjoni formali kelma b'kelma, waqt li Laqda Biblika marret iżjed għal traduzzjoni dinamika u funzjonali. Fuq qudimnet tal-Laqda Biblika li waqqafa wkoll Sajdon flimkien ma' Sant Laqda Biblika nnifisha, kien hemm fuq quddiem ta' dan l-ekip li jagħmel din it-traduzzjoni tal-Laqda Biblika, ngħidu traduzzjoni iktar dinamika, funzjonali, Monsin Professur Karm Sant, Patri Donat Spiteri, kien hemm Patri Egidio Mizzi, xi żmien kien hemm Patri Guido Xkembri u qisu li għal Malti f'xi żminijiet der ukoll il-Professur Albert Borch, qisu li iktar għal Malti huwa professur tal-Malti, li kien għamel sena wkoll jistudja l-Istitut Bibliku bħalma kien għamel Sajdon u Sant u l-bqija biex jistudja anka l-lingwi tal-Ludi u l-Grik. U llum il-ġurnata fejn qegħdin? Hemm il-bżonn li t-traduzzjoni tal-Bibbja tiġi riveduta jew miktuba mill-ġdid? Ara, fl-1968 u mbagħad ġew riveduti fl-1987, is-Santa Sede u il-United Bible Societies li hija laqda dinjija tal-soċjetajiet taqdiet bibliċi madwar id-dinja Kristjani għamlu guidelines flimkien, maqbulin flimkien, dwar it-traduzzjonijiet interkonfessjonali. Nafu l-Protestanti għandhom ċerti kodba li ma jdaħluhomx fil-Bibbja tagħhom, il-Kattoliċi differenti. Imma bil tista' ssir dik li ssejħula Bibbja interkonfessjonali fejn dawn il-kodba li m'għandhomx il-Protestanti jisiru traduzzjoni għalihom. Allura Testament il-Qadim, Testament il-Ġdid u dawn il-kodba deuterokanoniċi msejħin. Minħabba fekk allura stajna naħdmu anka flimkien ma' denominazzjonijiet differenti għal traduzzjoni tal-Bibbja funzjonali li jista' jifhimha iżjed il-poplu u allura nistgħu inkomplu flimkien anke l-mixja tal-fidi tagħna. Bla dubju li dawn ix-xogħlijiet jagħtu ġieħ lill-letteratura u l-lingwa Maltija. Fil-programm li jmiss se nagħtu ħarsa lejn l-ewwel gazzetta Maltija. Għal darb'oħra.